Il-prezz għall-assassinju ta' Caruana Galizia kien irranġat ma' Alfred De Giorgio fanqas minn 24 siegħa. Melvin Teuma jirrakkonta kif il-ħajja li inbidlet f'infernu f'Biki kienet ta' Kastilja kien allegatament qallu li hu, jiġifieri Teuma, kien qed jitqies mill-pulizija bħala l-mastermind u tant kien iddisprat li kien wasal f'punt li imur direttament għand Joseph Muscat. Skont il-middleman qatt ma kien kixef minn batu qatt ma rrekordja lill-aħwa De Giorgio kif għamel ma' Jorgen Fenech. Melvin Teuma kien ibiddel in-numru tiegħu tal-mobile il-ħin kollu u bħal Keach Kembri anke Jorgen Fenech skontu kien juża l-application signal. Skont Teuma, l-ex-Chief of Staff ta' Muscat kien jidħol fin-nar għal Jorgen Fenech. Dan kollu ħareġ mill-qorti kif komplet il-kompilazzjoni tal-aħwa De Giorgio Vince Muscat, it-tlet irġiel akkużati bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017. Fit-testimonjanza tiegħu fawla mimlija tensjoni li kienet tassew evidenti, il-middleman kompla jirrakkonta kif hu kien issejjaħ Portomaso mill-imprenditur Jorgen Fenech biex jaħdmu fuq biċċa xogħol li tirrigwardja lil Caruana Galizia u wara illi tħejja l-pjan Fenech ħalil Teuma fuq 5 safriet barra l-pajjiż. L-avukat ta' l-aħwa De Giorgio William Kuxkieri għal diversi drabi bil-mistoqsijiet li beda jpoġġi attakka l-kredibilità tax-xhieda tal-middleman dan meta nafu li l-maħfra presidenzjali tiegħu hija intrinsikament marbuta mal-fatt li jrid jgħid il-verità u jiżvela b'mod korrett dak kollu illi jaf. U f'nofs mument ta' paniku Melvin Teuma deri bus is-salib ripetutament u jinsisti li hu qatt ma semma l-isem ta' Jorgen Fenech ma' tliet irġiel li splodew il-bomba fil-bidnija, għalkemm ammetta li min-naħa tiegħu Teuma rid jinvolvi aktar nies fil-pjan tal-assassinju. Skont Melvin Teuma u kien jonfoq mal-4,000 euro fix-xahar biex isostni lil Vince Muscat u lill-aħwa De Giorgio. Nefaq ukoll 5,000 euro biex jixtrilhom tromba illi użawha biex segwew il-karozza ta' Caruana Galizia dakinhar tal-assassinju. Għal darb'oħra Teuma jinsisti li Jorgen Fenech kien ġab informazzjoni minn Keach Kembri qabel saru l-famużi arresti fil-Marsa, filwaqt li anke Silvio Valletta l-Oħxon kien jgħaddi l-informazzjoni. Fix-xhieda Melvin Teuma spjega illi Jorgen Fenech stess kien qallu li juża signal biex jibgħat il-messaġġi għaliex b'din l-app ma tinqabadx. Jikkonferma wkoll li Kastilja taħu ġobb illi hu qatt ma talab għalih u li kien Sandro Kraus illi ħadlu l-famuż ritratt ma' Keach Kembri fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Fil-kompilazzjoni li qed tinstema' quddiem il-Maġistrat Claire Stafford Zammit issemmew ukoll l-aħwa aġuż tal-Maksar, il-persuni li allegatament issupplixxew il-bomba. Teuma qal illi kien Jorgen Fenech illi qallu biex imur għandhom. Għad-domandi tal-avukat Jason Azzopardi, Melvin Teuma svela illi Fenech taħu ukoll ammont ta' deb illi l-valur tiegħu kien jammonta għal 100,000 euro. L-avukat Azzopardi reġa' staqsa fuq ir-recordings u hawn Teuma reġa' esprima dubju jekk irrekordjax jew le nies oħra apparti Jorgen Fenech. Hawn Alfred De Giorgio instema' fl-awla minn daw kollha preżenti li sen il-kliem kemm qed jivvinta. Intant għad-domandi ta' Jason Azzopardi inkixfet ukoll laqa illi kellu l-middleman f'San Juan ma' persuna mill-Ministeru ta' Chris Cardona. Sar magħruf ukoll illi waħda mit-tfal tal-akkużati kienet impjegata propju f'dan il-Ministeru.